Tlieta huma l-każijiet ġodda ta' Covid-19 f'pajjiżna, bit-total jitla l-480 każ li minnhom 77 attivi bil-virus. Seba' kienu l-persuni li fiequ fl-aħħar 24 siegħa bit-total ta' nfejqa jitla l-399. Dawn id-dettalji ngħataw waqt il-bulettin mediku li waslet il-Professur Charmaine Gawci, Superintendent tas-Saħħa Pubblika. Mill-każijiet attivi 7 qed jinżammu fl-Isptar Boffa, 5 fl-Isptar St. Thomas, persuna fl-ITU u oħra f'Mater Dei. Ħadd minnhom mu fuq ventilator. Intant fil-ġurnata meta bdew jiġu rilassati n-numru ta' miżuri, Charmaine Gawci reġgħet tennit l-appelli konsistenti tagħha anke fid-dawl tal-fatt li kienu ħafna dawk li ħarġu minn djarhom fit-tmiem il-ġimgħa. Nirreferu għall-importanza li llum issa ġew rilaxxati miżuri fejn in-numru ta' nies li jistgħu jkunu flimkien huwa ta' 4, però dan ma jfissirx li hija xi ħaġa li n-nies ridu jibdew joħorġu barra. Hija sitwazzjoni li ma nistgħux ikollna sitwazzjoni bħalma kellna l-bieraħ fejn rajna numru ta' nies li ħarġu. Dan hija sitwazzjoni li jekk aħna ħanibdew jkollna nies li joħorġu jiltaqgħu ma' nies oħrajn, hemmhekk ħankunu qegħdin nirriskjaw dak kollu li ħdimna għalih. Allura l-appell tiegħi huwa flimkien ma' sħabi u kollegi kollha li rridu noqogħdu attenti l-miżuri li aħna ma jkollniex kuntatt ma' nies oħrajn ħlief ma' dawk li huma li jaħdmu miegħek is-soltu u dawk li inti jkollok fil-household m'għandux ikun. Importanti li noqogħdu attenti għal din is-sitwazzjoni. Nerġa' nappella wkoll li n-nies vulnerabbli importanti li jibqgħu id-dar. Kif issa l-liġi tajt li kull min jidħol fi stabilimenti jew min juża trasport pubbliku jrid ikun liebes maskra, Net News istaqsa dwar l-użu ta' dan l-ilbies protettiv. Qabel ma nmissu il-maskra inti taħsel idejk sew jew inkella tuża l-hand rub. Meta tintlibes il-maskra, inti importanti li l-maskra tkun qed tagħti imnieħrek, ħalqek u anke l-geddum u li inti il-maskra tkun qiegħda jkollha tight fit mal-wiċċ kollu. Importanti wkoll li ma toqgħodx tmiss il-maskra waqt li inti tkun qiegħed biha għaliex inkella tkun tista' tikkontamina idejk u allura hemmhekk inti tressaq il-mikrobu iktar lejn wiċċek. Importanti wkoll la darba inti tiġi biex tneħħiha ukoll importanti li ma taqbadx il-maskra minn wara, imma taqbad il-maskra mill-ċinek tagħha u tkun tista' mbagħad tneħħiha mingħajr ma proprju tmiss il-qudiem jew inkella fuq wara tal-maskra. U wkoll jekk inti huma dawn il-maskri li huma disposable jew tarmija mill-ewwel fid-dustbin jew inkella jekk m'għandekx aċċess għal dustbin dak il-ħin titfa' ħaġa borża tal-plastik u mbagħad tarmija b'kollox ħin inti tkun f'post fejn għandek aċċess għal dustbin. Charmaine Gawci fakret li min ma jkunx libes maskra jista' jitressaq il-qorti bi ksur tal-liġi filwaqt li tenniet mill-ġdid l-appell biex ħadd ma joħroġ jekk mhux verament għal bżonn. Stay in, stay safe. Kien Kutajjar, Net News.